f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal Prime Time l-edizzjoni tal-lejla 28 ta' Marzu. Illum ġurnata speċjali ħafna l-kantanta u attriċi Amerikana Lady Gaga x'illum tagħlaq il-birthday, tagħlaq 37 sena. Ma nafx kontu xtafu jew le ma Lady Gaga, il-kantanta Amerikana, tiġi l-parrina ta' tfal ta' Elton John. Informazzjoni li bdew jgħidu għall-uffiċċju dal-għodu l-uffiċċju tagħna u ma stajtx ma jaqsamx magħhom. Daqskemm ma stajtx ma jaqsamx magħhom l-imperu li għandha Lady Gaga. Bdew isemmu ħafna ċifri l-uffiċċju llum, però l-aħħar ċifra li semmew hija li Lady Gaga għandha imperu ta' $320 miljun Amerikani. Illum li għandha l-birthday b'dak il-bank account daqshekk oħxon żgur li għandha biex tixtri 4 cupcakes u anke forsi tiċċelebra naqra u tagħmel xi festin ħelu. Minna ftit ieħor wara li ħanilagħbu kontra 30 sekonda ħanospita miegħi hawnhekk lil Dr. Julia Zammid, veterinarja, maħħa nitkellmu dwar wieħed mill-iktar suġġetti favoriti tiegħi, il-klieb, il-pets tagħna, il-klieb anzjani, mid-differenza fl-imġiba tagħhom, kif nirrealizzaw li l-kelb qiegħed isir anzjan, eċetera. Niltaqgħu ma' Dr. Julia minn hawn u ftit ieħor. U qed nitkellmu fuq il-klieb anzjani, għandna kompetizzjoni li hija mmirata għal dawk li għandhom kelb anzjan id-dar. Irridu naraw ir-ritratt tagħhom, irridu naraw ir-ritratt ta' klieb li għandhom il fuq minn 7-5 snin, tgħidulna naqra l-istorja tagħhom kemm ilu għandkom, forsi xi esperjenzi li kellkom mal-kelb jew mal-kelba tagħkom u grazzi għal Purina OpTH, il-kelb tagħkom jista' joħroġ rebbieħ u fil-ġranet li ġejjin grazzi għal Purina Proplen igawdi ikel Purina tal-li ovvjament tkunu pparteċipajtu f'din il-kompetizzjoni. In-nutari tgħid li tiġa hemm il-parteċipanti lesti biex jilagħbu kontra 30 sekonda. Għalhekk ħammur nieħu posti bit-tama li xi ħadd minnkom bitina 5 risposti tajbin u jerbaħ il-jackpot tagħna fi flus cash. Nagħtu bidu għal kontra 30 sekonda. Il-jackpot ta' kontra 30 sekonda għandu valur ta' €80. Qiegħed idoq it-telefon ħanaraw minn fuq linja. Sena tat-tajba minn hemm? Marija. X'ismek? Marija. Marija, li ma setta domandi tixtieq mill-1 sal-10. Kollha qegħdin. Number 1. Is-set numru 1, dan numru favorit tiegħek, Marija? Dejjem imur għalih għax l-ewwel wieħed. Ħanaraw naqra ġabinnix ir-risq, ma ġabinnix daqshekk risq għax morna €10 minn taħt. Tħallix dal-fatt ħarbtek pa' konċentrata, xorta dek fiċ-ċans li terbaħ il-flus cash. Il-30 sekonda tiegħek telqu issa. Awguri. Grazzi. Nużawha biex nisbħu jibda bil-pe. Nużawh biex nisbħu jibda bil-pe. Proset. Żid 5 ma' 12. 22. Ħażina, x'ismu l-grupp Malti li se jirrappreżenta l-Malta fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena? Proset. Il-bandiera tal-Estonja fiha l-kulur abjad, blu u Aħdar. ħażina. X'nazzjonalità huwa l-kantant Robbie Williams? Jiskadi l-ħin u ma waslux minn għandek rid nisma' li Robbie Williams huwa Ingliż u l-kalkolazzjoni meta żżid 5 ma' 12 huwa 17 u mhux il fuq minn 20, però kif dejjem ngħid jien kultant dik il-pressjoni tal-ħin tilab naqra logħba xejn sabiħa. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. U l-5 risposti tajbi ma waslux il-jackpot baqawnek għandna jackpot ta' €70. Sera tat-tajba minn hemm? Hello, Jennifer. Jennifer, li ma setta domandi tixtieq mis-set numru 1, anzi bis-set numru 2 sa' set numru 10. Number 8. Is-set numru 8 bl-għażla tiegħek u bis-set numru 8 Jennifer inti ser
Iżżid il-jackpot €10 biex issarġajna tlajna għal 80. Għandek 30 sekonda, 5 risposti tajbin ifissru rebħ tal-flus cash, infakrek li n-notar kun attent ħafna għalli ma risposta t-tini, ġveri qot attent għax tgħidli. Good luck, Jennifer. 3, 2, 1. It-Taj Mahal flima pajjiż jinsab? Tajjeb, flima lokalità Awġija nsibu s-salini tal-melħ magħrufa bħala Bajjar. Proset, kemm il-numru jkun fih? Il-lob tal-passju tradizzjonali, kemm il-numru fih? Proset, l-Truss għamlet inqas minn xarej bħala Prim Ministru tal-Ingilterra, veru jew fals, inqas minn xarej? Veru, proset, imma skada l-ħin irnexxilek it-tieni 4 risposti biss, mhux 5, u għalhekk il-jackpot jeqpa' hawnhekk. 5 risposti tajbin irridu jaslu biex jintrebaħ il-jackpot. Jekk inti ma rreġistrajtx il-parteċipazzjoni tiegħek f'din il-logħba, inħeġġek tibgħat SMS illum qabel għada fuq in-numru 50612100. Sera tat-tajba minn hemm? Hello, Ma min qed nitkellem? Donna. Donna, liema set ta' domandi tixtieq mis-set numru 1, anzi, mis-set numru 2 sas-set numru 10. Il-numru 10 jogħġbok. Is-set numru 10 jekk ituna volum ta' Donna nisimgħu aħjar. Donna, il-jackpot ser jiżdied bi €15 biex issa tlajna għal €95. Tismani tajjeb, Donna? Insomma, mhux daqshekk. Ekka tismani aħjar? Tajjeb iva. Donna, it-30 sekonda tiegħek telqu issa 5 risposti tajbin għandna bżonn minn għandek 5. 2, 1. Kemm għandha saqajn Arnita? 8. Proset. Fih insibu nies morda jibda blesse. Star. Kemm il-stilla fiha l-bandiera ta' Kuba? 6. Ħażina, f'Malta x'niċċelebraw fl-ewwel ta' Mejju. Jum il-ħaddim. Proset, Ronald Reagan kien president tal-ma pajjiż. Tal-Olanda. Ħażin, San Pietru tal-Ktajjen huwa l-qaddis patrun ta' din il-lokalità. Ronald Reagan kien il-President Amerikan. Il-5 risposti ma waslux il-jackpot ta' €95 baqgħu hawnhekk. Ħammorru għal ftit pariri kummerċjali kif niġu lura ħallaqakom mal-mistiedna tiegħi tal-lejla. Dr. Julia Zammit, il-veterinarja. Hemmhekk. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. Waqt xi film interessanti jew il-bogħod mill-ħsejjes wara ġurnata twila u stressanti. Jekk qed tgawdi l-kumpanija fiż-żiffa ta' flaxija jew xi ikla romantika u Maltija. Qalb kbira nilqawk biħġarna għax dejjem hemm għalik. Maltija, pura, innemnem. Nemnem, xemm artiġanali magħmula bimħabba. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Want to earn more from your savings? Then move your savings to MeDirect and earn 3% per annum on a 3-year fixed term deposit in Euro. MeDirect Bank PLC is regulated by the MFSA. Best Deal Properties. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali.
Nhar is-Sibt 25 ta' Marzu The Earth Hour. Id-dinja kollha tingħaqad inkluż Malta biex nitfu d-dawl għal siegħa biex id-dinja tieħu nifs. Waqt The Earth Hour f'kull pajjiż jintfgħu numru ta' siti storiċi u binjiet importanti biex barra li naqsu l-emissjonijiet inqajmu iktar kuxjenza kif wieħed jista' jagħmel impatt pożittiv fuq l-ambjent. Ta' kull sena l-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża jingħaqad mal-190 pajjiż biex flimkien f'din is-sija simbolika inroddu ftit żejra lura lin-natura biex nagħtu ftit lura lid-dinja b'mod personali mal-ħbieb u bħala familja nhar is-Sibt 25 ta' Marzu nitfu d-dawl għal siegħa biex nieħdu din l-okkażjoni biex nissalvagwardjaw in-natura u nimmaniġġaw it-tibdil fil-klima. Għalhekk illum għandi ftit pariri kif nhar is-Sibt 25 ta' Marzu tista' tqatta' ftit ħin mal-ħbieb jew mal-familja u tkun parti minn din l-ikbar siegħa iddedikata lid-dinja. Kemm ilek ma tieqaf u tħares lejn l-istilel. Waħda mill-iktar affarijiet affaxxinanti fin-natura tagħna hija l-kostellazzjoni tal-istilel. Il-fatti marbutin mal-kostellazzjoni bħad-distanzi u d-daqs tal-istilel hija tal-meravilja. Waqt The Earth Hour hu l-okkażjoni u flimkien mal-familja u l-ħbieb irħila f'żoni bħall-aħrax tal-Mellieħa u ħadd-Dingli biex tgawdi veduti meraviljużi tal-istilel. Ħu miegħek xi kutra, siġġu tromba sabiex tkun tista' tgawdi aktar mill-viċin id-dettalji tal-istilel. Tkun idea tajba li tinforma ruħek dwar is-sitwazzjoni tat-temp, filwaqt li jkun tajjeb li tikseb ftit informazzjoni dwar dan is-suġġett, is-suġġett tal-kostellazzjoni, biex bekk il-mawra tiegħek tkun iktar intriganti. Attività oħra li tista' tagħmel waqt The Earth Hour hija camping. Din l-attività hija perfetta biex tikkrea memorji u esperjenzi indimentikabbli fil-waqt li tkun qiegħed tgawdi mill-viċin in-natura fl-aqwa tagħha. Importanti li dejjem tagħżel li tagħmel camping f'żoni fejn huwa permess, kif ukoll dejjem għandek tħalli l-post nadif aktar milli sibtu. Jekk trid tagħmel pass oltre favur l-ambjent, tista' wkoll torganizza clean-up fil-post fejn tkun qiegħed tagħmel camping. Għal dawk li jixtiequ jqattaw ftit ħin mal-maħbub jew mal-maħbuba tagħhom, jistgħu jieħdu din l-okkażjoni biex b'din is-sija jagħmlu ikla romantika għad-dawl tax-xema. Jekk trid timpressjona aktar waqt din l-ikla, għażel lis-sajjar u tipprepara platti magħmulin minn ingredjenti lokali tal-istaġun biex bekk tkun qiegħed tnaqqas l-impatt fuq l-ambjent. Tista' tesperimenta b'xi riċetta tajba bil-ħaxix lokali tal-istaġun jew tipprepara xi diżerta tajba bil-frawli. Lampa, żarbun komdu u tlaqna. Waqt Earth Hour nhar is-Sibt 25 ta' Marzu hu l-okkażjoni biex tesplora villaġġi u inħawi storiċi f'pajjiżna. Għalkemm aħna gżejjer żgħar, l-istorja tagħna hija rikka u interessanti. Għandna ħafna postijiet ta' interess li wieħed jista' jesplora. Ħu din l-opportunità biex tkun turist f'pajjiżek stess. Għażel inħawi jew villaġġi li ilek jew qatt ma żort. Jekk trid li din l-esperjenza tkun divertenti, prepara treasure hunt għal membri tal-familja jew għal ħbib tiegħek. Bi sfida ħelwa bħal din, żgur mhux forsi li l-attività tagħkom tkun waħda memorabbli. Biftit pjanar u kreattività waqt l-inizjattiva ta' Earth Hour ta' din is-sena, mhux biss trod lura lejn id-dinja u tieħu ħsieb in-natura waqt li s-sija li nitfu d-dawl, imma jirnexxilek tikkrea memorji u esperjenzi li tibqa' tożżal dejjem. Ftakar The Earth Hour nhar is-Sibt 25 ta' Marzu bejn 8:30 u 9:30 ta' filgħaxija. Nilqakom lura l-Prime Time għadha kemm naqdet miegħi Dr. Julia Zammit, veterinarja, llum ħanitkellmu naqra fuq il-klib anzjani, Dr. Julia. Kull min għandu kelb id-dar, kulħadd dejjem jott kemm għandu żmien il-kelb u dejjem nissoponu kemm fadlilna ngawduhom. Huwa fatt li l-klieb jixxieħu brata aktar maġla minna l-umani, le? Iva, fem differenti mill-nies, ħafna drabi nħobbuhom bad-tfal tagħna. Imma ma jgħixux daqshekk u ħafna drabi jmutu qabilna. Fem diffiċli meta tara li l-kelb tiegħek qiegħed anzjan, diffiċli biex taraħ li jrid jew trid tieħ xi mediċina jew trid tieħ xi kura għal sistemi differenti, problemi differenti. Milli ma età kelb jitqies bħala kelb anzjan? So, diffiċli wkoll, so klib żgħir iktar minn pereżempju minn 7 snin ngħidu li għandhom mature adult
mature naqa PC għax iktar huma anzjani. U 5 plus għal klib kbar, so pala klib għal Golden Retrievers, jew Great Danes, German Shepherds. Il-lifespan, il-life expectancy ta' kelb ta' daqs kbir jinqas minn ta' dak wieħed żejru. Iva, ħafna drabi narawhom li jmutu qabel il-klib kbar, qabel il-klib żgħar. Mhux dejjem ta' xien rajt klib pala Golden Retriever 16-17 years, so jista' jkun li narawhom imma dependi ħafna mill-tip tal-breed kemm hemm dawn breed problems ukoll. Ħafna drabi l-klib kbar naraw li għandhom ħafna artrite, so iddependi minn il-inherited problems ukoll, so ġenetika. U meta tibda tihom xi kura jekk tara li għandhom xi problema qabel milli jkunu gravi ħafna, so tibda l-kura qabel li Ġili smajna kalkulazzjonijiet li wara 3 snin seda ta' kelb sa' daq 7 snin ta' nalumani u 9 snin. Din il-kalkulazzjoni hija fatwali jew le? Le, għanajdu hekk, le, mhix daqshekk sempliċi, so iddependi wkoll il-breed, so it-tip tal-kelb, kemm hu kbir. Ifhem kif nistgħu ngħidu wkoll li hemm nies f'pajjiżi differenti meta għandhom 70 years huma anzjani u ħajmutu u meta taraw nies hawnhekk fl-Ewropa 90 years huma anzjani. So hemm ukoll differenza kif jgħixu l-annimali wkoll. Klib ta' ħafna drabi working dogs, per eżempju, jista' jkun li jgħixu inqas. Mhux dejjem ta' imma. L-imġiba ta' klib anzjani ħafna drabi tkun evidenti ħafna li hija differenti minn meta kienu iżgħar. Ovvjament hemm il-fatt tas-saħħa li ovvjament l-enerġija tibda tonqos. Però hemm relazzjoni bejn id-dieta tagħhom u l-mod kif jaħsbu l-klieb. Iva, so importanti li intihom ikel għalihom, so għal klib anzjani. Għax hemm ħafna differenti fil-nutrienti fiha. Per eżempju, irridu xaħam. So il-moħħ jaħdem bix-xaħam. Il-moħħ Meta jgħidu xaħam ikun xaħam ovvjament. Xaħam tajjeb mhux hekk. Tihom ix-xaħam il-butir. Tihom xaħam ngħidu omega 3, 6, 9 huma balanċjati wkoll, so mhux tixtri xi ħaġa u ma tafx x'inhi. So importanti li jekk mhux ħaddihom ikel tal-anzjani, jekk ħadd tixtri xi supplementi dejjem tistaqsi t-tabib tagħhom. Kurzita waħda tal-aħħar, jekk m'hemmx problemi ta' saħħa, jekk ovvjament m'hemmx kundizzjonijiet eċetera. Jiena bħala sit għandi id-dmir u d-dover li neqpa nimmotivah lil kelb, neqpa nħeġġu biex ikun iktar attiv. Jekk m'għandux problema iva. Diffiċli dejjem tara li għandhom xi ħaġa, so ħafna drabi sit jiġu u jistaqsu imma irridu jimxu imma nara li wara ftit ftit, so irridu naraw jekk qed ma jistax jimxi daqshekk għax għandu problema b'qalbu, jew għandu artrite, jew jekk għandu artrite, importanti li jimxi ftit iktar. Ma tistax tippuxja ħafna. Mhux hekk imma jekk għandu problema b'qalbu, importanti li ma jimxix daqshekk jew jagħmel daqshekk eżerċizzju. Għax ikun iktar problemi milli qed tagħmel ġid. ċirkolazzjoni. Fadlilna l-aħħar 30 sekonda, Dr. Julia. Min qed jarana mid-dar u għandu kelb anzjan id-dar, il-parir professjonali tiegħek x'ikun? Importanti li ma nistennewx li l-klieb ħajjexu għal dejjem. Importanti li ikunu attenti pala l-behavior tagħhom, kif jimxu, kif jieħdu nifs u affarijiet hekk. U importanti li dejjem nieħdu parir minn tabib tagħna. So jekk hemm xi tibdila ikunu dejjem
nistaqsu jekk din xi ħaġa li jridu nagħmlu xi ħaġa biha jew le. Jew nkella le. Dr. Julia, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, vera nieħu gost nitkellem miegħek u iktar nieħu gost nisma' iktar fuq l-ikbar ħbib tagħna, mhux vera klib. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi llejla, nawguralkom il-lejl it-tajjeb, ngħidu grazzi lil Żara li ħadu ħsieb jipprovdu l-ħwejjeġ u tinsewx għadha niltaqgħu fit-8 u 10. Sa dan it-tant saħħa u l-lejl it-tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.